Din l-elezzjoni fil-fatt il-poplu Awċi għandu l-għażla. Jew jibqa' allura b'serviss tas-saħħa kif inhu llum u allura l-Isptar Ġenerali Għawdex fidejn il-barranin. Jew jibqa' l-ambjent tiegħu jkun u jkompli jkun mittifes u jkompli siru ħsara. Jew jibqa' mingħajr pjan anki fejn jidħol it-traffiku. Jew jibqa' wkoll anki mingħajr investiment serju, dirett u indirett, f'kull qasam partikolarment f'dawk l-oqsma li jistgħu jikkreaw xogħol ta' kwalità għall-Awċin stess. Jew jibqa' allura mingħajr level playing field fejn min għandu n-negozju ma jistax isib ħaddiema u allura għandu wkoll kompetizzjoni diretta mingħand il-gvern li sfortunatament ma tippermettilux li jsib ħaddiema. Jew inkella jażel gvern li jista' jagħti s-serħan tal-moħħ li ħajkollok level playing field, li ħajkollok l-opportunità li f'Għawdex tinvesti u mhux biss tinvesti, imma ħassib gvern li ħajkun qiegħed jieħu ħsieb l-investiment tiegħek irendi u dak l-investiment tiegħek f'Għawdex stess ħajkollok Għawdex aħjar, Għawdex aktar b'saħħitha, poplu Awċi aktar b'saħħtu, ambjent aktar aħjar fejn allura tkun attrazzjoni ħafna aħjar u ħafna ikbar għall-istudenti barranin, għat-turisti barranin, imma fuq kollox anki għall-Maltin li jridu jiġu Għawdex u jażlu lil Għawdex bħala l-post ta' residenza jew ta' mistrieħ tagħhom. Dan nista' nagħmluh flimkien. L-għażla hija fidejna l-koll. L-għażla hija fidejk. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet jindirizza Business Breakfast f'Għawdex f'laqa mas-settur tan-negozju f'Għawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li Għawdex huwa post speċjali għall-Partit Nazzjonalista u semma numru ta' proposti li l-Partit Nazzjonalista għandu għall-Gżira Awċija. L-ewwel u qabel kollox impenn sħiħ favur l-ambjent u l-impenn li mill-aktar fis Nawċin jieħdu lura Man Stewart it-tmexxija tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u fl-ewwel ġimgħat ta' Gvern Nazzjonalista tibda l-ħidma l-investiment f'servizz tas-saħħa li jixraq lil Awċin. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista impenjat bi sħiħ li jsaħħaħ il-konnessjoni u l-aċċessibilità bejn iż-żewġ gżejjer dan permezz ta' tkabbir tal-port, aktar vapuri u aktar servizzi fosthom deċiżjoni dwar il-mina wara li jsiru l-istudji kollha meħtieġa. Gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jkompli jżid ix-xogħol f'Għawdex u xogħol ta' kwalità f'industri li ma jnixsux u li jħallsu tajjeb. Fil-waqt li nifhmu li hemm bżonn inkomplu ninvestu f'Għawdex, l-10 setturi ekonomiċi li aħna rridu noħolqu bl-ebda mod ma jkunu qegħdin jagħmlu l-ħsara ambjentali kostruzzjoni sfrenata bħalmu qed isir bħalissa f'Għawdex. Fl-istess ħin però jinħolqu l-jobs ikun hemm fejn tinvesti u allura xorta waħda min irid jagħmel il-flus se jibqa' ikun qed jista' jagħmel il-flus. Barra minn hekk Gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jiżviluppa ħabb ta' edukazzjoni internazzjonali f'Għawdex u anke jiżgura li t-turiżmu f'Għawdex jilħaq livelli aħjar minn dawk ta' qabel il-pandemija dan permezz ta' diversi proposti u inċentivi diretti għal dan is-settur. Żgur li m'hemm ebda dubju li l-Għawdex għall-Partit Nazzjonalista dejjem kellha post speċjali. Irridu lil Għawdex illi ssir gżira aktar awtonoma. Ħalli d-deċiżjonijiet tal-ippjanar tan-niċeċ ekonomiċi ġodda u ta' ħafna oqsma li joqtu lill-Awċin jittieħdu mill-Awċin stess. Din l-attività kienet indirizzata wkoll mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista fuq it-13 il-distrett li kollha waslu l-messaġġi tagħhom waqt dan il-Business Breakfast organizzat mill-Partit Nazzjonalista fl-Imġar Għawdex f'ġurnata mimlija laqat u impenji għal Bernard Grech fost l-Awċin.